Waqt li prova jiddefendi lil martu fil-każ ta' konflitt ta' interess li ma ddikjarax minħabba l-interess kbir li għandu fl-industrija tal-cruise liners, ir-raġel ta' Roberta Mezzola, Ugo, prova jagħti xifhem lill President tal-Parlament Ewropew f'aktar minn 11 sena qatt ma ddiskutiet jew ittrattat is-settur marittimu. Ugo sosta dan ma' sit Politico li żvela l-iskandlu ġdid ta' titmexxija ta' Mezzola b'mod prominenti l-erba' li għadda, inkluż fil-verżjoni stampata. Quddiem din id-dikjarazzjoni, One News sab li dan assolutament mhux minnu u l-Ewroparlamentar Nazzjonalista tkellmet diversi drabi fuq is-settur, inkluż f'pajjiżna, f'laqgħat pubbliċi bħal dawk tal-Forum Marittimu Malti waqt li kellha anke laqgħat ma' stakeholders qabel l-aħħar elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. F'Ottubru tas-sena l-oħra, Mezzola wkoll kellha laqgħa mal-kap eżekuttiv tal-Forum Marittimu Malti Kevin J. Borg fi Brussell fejn ġiet diskussa s-sistema ġdida tal-Unjoni Ewropea dwar it-tniġġis fit-trasport bil-baħar li dwarha żewġa wkoll talab laqgħa mal-Kummissjoni responsabbli. Lejn l-aħħar ta' Marzu ta' din is-sena, Mezzola kienet ukoll ipparteċipat fid-dialogu tal-Kamra tan-Negozji Żaru Medji. L-istess organizzazzjoni tennit fuq is-sit uffiċjali tagħha li fost it-temi diskussi, il-President tal-Parlament Ewropew wieġbet mistoqsijiet dwar it-tbaħħir u t-taxxa ambjentali tal-Unjoni Ewropea fuq is-settur. Għal diversi drabi wkoll il-President tal-Parlament Ewropew ħadet sehem fil-Malta Maritime Summit fejn kienet fost il-kelliema ewlenin tiegħu.